Il-President Miriam Spiteri de Bono kif ukoll l-Arċisqof Charles J. Scicluna iffirmaw il-ktieb ta' kondoljanzi ta' Papa Franġisku fin-Nunzjatura Apostolika għal Malta f'Tal-Virtu fir-Rabat. Il-President selmet lil Papa u referita lih bħala bniedem xempju ta' fidi u tama għall-umanità waqt li rikonoxxiet il-ħidma tiegħu ikkaratterizzata minn determinazzjoni, imħabba u kompassjoni lejn il-batut. Il-messaġġ tal-Arċisqof kien wieħed sentimentali, miserando ad che eligendo, li tfisser għax ħenna lih għażlu. B'dan il-messaġġ, Papa Franġisku jfakkarna li s-sejħa tal-mulej hija msejsa fuq l-esperjenza tal-ħniena tiegħu u żied jgħid li l-Papa għallimna bi kliem u b'emilu l-istil tal-Evanġelju li nkunu qrib xulxin. Il-pubbliku jista' jħalli l-messaġġi tiegħu sa nhar il-ħamis 24 ta' April bejn l-10 ta' filgħodu u n-nofsija u 3 u l-5 u nofs ta' wara nofsinhar.